Berba l-ura l-axar parti tal-program ta' na piazza, kif t-tilkom għabel mamorna morna reklami s-serit kelmu dwar il-settur ta' turizmu li kompla jirreġistra aktar suċessi. il bira t dwar il rekord ġdijt li n-kiseb ta' klenu xaqsamma waslit ta' turisti fermesta l cruise liners, din id-dar monet kemmu dwar il-waslit propja u dawk il-turisti li aħdu f-pajizna. Nil-għamijaj li l-Andru Għagġus Muskat li għu għas-segretarju ġenerali tal-MHRA li l-Associazzjoni tal-Lukandira u Ristorantira u nel għaw il-Dr. Hussam Zazu li huwa l eks ministru għal-turizmu ta' l-Eġittu kifu kol-membru tal-Borta ta' t-dikli t-isseja fondazzjoni għal-Turizmu fil-Mediterran. It's our honor to have you here. Thank you. Mela, għanibda billi nitkellem rigħuart statistika li ħarġitu kol minn starriċi li sarmi Deloitte għal-MHRA. Statistika piuttos interessanti. Iva, Karl. Ovvijament, il-lum il-ġurnata kol li turizmu f-Malta u storia ta' success. Em, sena wara sena s-sal dal-ħar seba snin għet ingawdu eh, sena rekord wara wahda wara l-ohra. Ovjament, s-sabiħ taħħu għali għet naraw li għanki s-snin għandhom għandu pozittivi, Dana mux bis bil-klim, imma bil-fatti ma t-tħaris madwar investiment għawi kem f'dik li jati f f’daw, fdaw, fdaw li s-sutturi li t jizistu kif u koll li dal-ħar kabbir

u meta t analizza li beda kollox meta kienem itraħis ta' dawlu l-ilma. Daka mekka ta' impetus biex il-flux li iġu frankati li għabbeda jħalli, ovvijament, dawl il-kost ta' d-dawl u l-ilma u għet għawli. ta' tal-lokandi. t-ħarres li d-dawl ta' d t-tifem għara ma ta' hotel gbira jow restoran. Um, allora, flussi ibdaw iġu saved, tajjeb, minn dik il-mizura. Tak, min flok dew jitwarbu biex najtak vitke su profit, ibdaw iġu reinvestiti l-ura mm -hmm. fil-prodott fil turistiku. Mm -hmm. Issa, daka, jajnek biex jintit tkun kompetitif, iktar sostenibli, u tattira iktar um, turisti ta' kualita. Dr. Hisham uh, Zazu, you are here from a country which is known for its tourism. You have millions of tourists who come to your country, including Maltese who like to visit um, your beautiful cities like Cairo, Sharm el Sheikh, Alexandria, as part from the Maltese communities who used to live in, in Egypt. Um, you form part of this uh, foundation for um, uh, Mediterranean tourism. Yes. And uh, what is your opinion about the, the reality of tourism in the, in the Mediterranean? We are registering records, but this is it the same for the rest of the region? Uh, I, to answer this question, I just want to back a little bit and say I, am, I salute uh, the founders of the Mediterranean Tourism Foundation, which was born um, very recently. It's, uh, as, as Andrew once said, you know, born like a giant, actually. And uh, I'm really happy to be here in Malta and witnessing the success of the foundation. Now, the foundation is really caring uh, for the uh, traffic and mm -hmm. tourism and all its related topics you know yes. for the, this area egypt is part of it of course malta is doing extremely well other countries as you've just been asking is not doing as good as malta in terms of uh, uh, the stable success year after year um, for instance Egypt which reached uh, a high in 2010 of 15 million visitors at the time generating an income of 12.5 billion US dollars yes. for the Egyptian economy uh, went down to almost half this amount last year but now this year we're getting back again mm -hmm. so uh, but in our opinion in the foundation it is it doesn't mean that a loss of one country is the gain of the other yes. actually we have different products that we can complement each other to ensure uh, the sustainability of the growth of tourism in our Mediterranean base. Do you see the time comes when uh, the Mediterranean states can market themselves as one product for the Mediterranean region? Absolutely, being the That's cradle of civilization, being different and complementing each other. Mm -hmm. uh, the fact that you have so cruise ships, hop on, hop off. Yes, <laughs> uh, you can use the cruise, you can use airlines. Now the cost of uh, operating charters is going down, and yeah. all this can help. Uh, us as uh, the Mediterranean countries and Mediterranean basin uh, to work together to in increase the business for all of our areas. Fil-fat dan huwa l ta' tal-foundation u musa kun nejċeċ ta' xil-bira tħabbar anke ministru ta' Turizmu, Dr. Konrad Mitzi, li l-Gvernat jisajkun kif jisapporti għadeja li t-wassal għal din il-vizjoni propju li jis diħla sejġi organizzat l-Owell Mediterranean Music Awards. Ja. Um, Daħħi jisir f-Malta, u l-skop tiju għu għapropju biex Malta tkun il-palk, l-stage, tal-kultura, tal-muzika uh, mediterranja. l-skop u għali uh, pop singers, l għa pop singers min mediterran, jidju għu nekka f-Malta um, uh, u naqsmu flimkien il-muzika il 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 We are telling me we have three minutes to close this program. From uh, so, as in, in conclusion, the, um, the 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 success story of Malta. In which way can you see it being translated for the success stories to be broadcast and at least adopted by other countries in the Mediterranean basin, especially North Africa? Well, uh, the success story, in my opinion, in Malta was the reason of. Uh, working hand in hand between the public sector and the private sector. That's very good I, I do come to Malta several times a year mm -hmm. to attend the board meetings and I see how the government is keen to be attending the functions uh, the different functions the the the, the events That's a key player uh, it's a key. so this is uh, uh, an example for the other governments in the Mediterranean to show that Malta when the government the public and the private came together It, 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 made uh, a, bigger success story. Dr. Zazu, his Dr. Hisham his Zazu, thank you so much for being here. Andrew, Aġus Muskat, grazie u koll. Un sello li l-dawk l-ħaddim ma koll li għatmu fil ta' turizmu f'Malta, li dawn il-successi ma jieġux bċej, izda jieġu koll bil-ħidma gbira ta' Jina ħanħallikom l-appuntament u għalada fit-8.5 fl-kien ma' Pola Kauki għal-Pjazza il-ġimma. Tante pa' maħna, One News, li li